Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Samuel u l-erwieħ tal-familji Gawċi u Kamilleri. L-lum il-Knisja Eżies tagħmel it-tifkira tal-Apostlu Barnaba li kien is-sieħeb ta' San Pawl. Ejjew nitolbu biex aħna wkoll nkunu dixxipli vera u ħaddiema fil-għalqa tal-mulej, kulħadd skont id-doni u s-sejħat li l-mulej għamillu fil-ħajja tiegħu. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna u f'qalbna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti ried li jintażillek San Barnaba, raġel mimli bl-Ispirtu Santu u l-fidi, u battu jaħdem fost il-pagani ħajduru lejk. Ibgħat ħaddiema fidili biex bħalu b'qawwa kbira bil-kliem u bl-emil ixandru il-bxara tajba ta' ibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ħarem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien kbir kien l-att ta' dawk li jemmnu u daru lejn il-mulej. L-aħbar ta' dan waslet f'widnejn il-Knisja ta' Ġerusalem u għalhekk bagħtu l-Barnaba s'Antjokja. Meta dan wasal u ra l-grazzja t'Alla, feraħ u beda jħeġġiġhom biex jibqgħu brieda sħiħa maqudin mal-mulej. Għax hu kien raġel tajjeb mimli bl-Ispirtu Santu u bil-fidi. U ġemma kbira ta' nies ingħaqdet mal-mulej. Imbagħad u telak l-Tarsu, ifittex il-Sawl u meta sabu ħadu Antjokja. Għaddew sena sħiħa flimkien fil-Knisja u għalmu kotra kbira ta' nies. Kien f'Antjokja li d-dixxiepli għall-ewwel darba sejħulhom Kristjani. Fil-Knisja ta' Antjokja kien hemm xi profeti u għalliema: Barnaba, Xmun li jgħidu l-Niger, Luċju minn Ċireni, Manen li kien trabba ma' Erodi it-Tetrarka u Sawl. Darba waqt li kienu qegħdin iqimu lil-mulej u jsumu, l-Ispirtu Santu qalilhom: għażluli malajr il-Barnaba u l-Sawl għax-xogħol li għalih sejjaħtilhom. Imbagħad wara li samu u talbu, kedu jdejjem fuqhom u batuhom. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien: il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għannu l-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Ġibitlu r-rebħa il-lemenija tiegħu u d-dreħ imqaddes tiegħu. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjubitu u fil-fedeltà tiegħu għal dar Iżrael. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-feħ il-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għannu l-mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daqq tat-trombetti. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġus. Jekk iġobkom inkunu bil-wieqfa,
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Morru għalmu l-ġnus kollha jgħid il-mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom sejrejn x'andru u għejdu li jissaltna ta' smewwiet waslet. Fejqu l-morda, qajmu l-mejtin, fejqu l-lebrużi, keċċu x-xjaten. B'xejn ħadtu, b'xejn għatu. Tfittxux li jkollkom flus fuqkom, la deb, la fidda u lanqas ram, u la ħorġa mat-triq, la żewġ il-biesi, la qrieq u lanqas ħatar, għax il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Fil-belt jew raħal fejn titħlu, araw ikun xem min jixraqlu tmorru għandu, u wibqgħu f'daru sa ma titilqu minn hemm. Meta tidħlu f'dar, selmu lin-nies tagħha, u jekk tkun id-dar li jixirqilha, ħajjiġi fuqha is-sliem tagħkom. Imma jekk tkun dar li ma jixirqiliex, ħajerġa' lura għandkom is-sliem tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Fil-festa tal-lum eżies ta' San Barnaba fl-ewwel qari rajna kif saret il-għażla. Il-għażla saret bil-qawwa tal-Ispirtu. Ma din il-għażla ma ssirx biss fuq Barnaba, imma ssir fuq kull wieħed u waħda minna. Mad-don tal-Ispirtu li aħna l-koll irċivejna wkoll missjoni x'inwettqu. U prattikament dik il-missjoni jekk il-mod ta' kif għala anke il-Vanġelu. Inwasslu il-kelma ta' Ġesu. Inxerdu is-sliem. Fatt interessanti kif f'dan il-qari tal-Atti tal-Apostli jgħidilna li kienna l-ewwel darba fil-Knisja ta' Antiochja li jingħata l-isem ta' Kristjani. U xi tfisser tkun Kristjan? Forsi ħafna minna naħsbu li tkun Kristjan ifisser li tkun imammet. Jew li inti timxi, li inti tisma' it-tagħlim ta' Kristu, inti segwaċi tiegħu. Mhux daqshekk biss. Il-Kristjan għandu missjoni ikbar minn din. Għalhekk nirċievu l-Ispirtu Santu. Nirċievu l-Ispirtu Santu biex inwettqu żewġ ħwejjeġ. Inwasslu lil Kristu u insiru nixbħu lil Kristu fil-għemejjel tagħna. Għalhekk għandna bżonn l-Ispirtu, għalhekk irċivejna l-Ispirtu fil-magħmudija tagħna. Ejjew għalhekk ħuti jitolbu wkoll bl-interċessjoni ta' San Barnaba biex kull wieħed u waħda minna jaraf iwettaq dik il-missjoni li l-mulej sejjaħlu għalija. Fl-istess ħin insiru dejjem aktar ġbija ħajja ta' Kristu fid-dinja ta' żminijietna. Alla tagħna u Alla li jżomm kelmtu. Ejjew inresqulu qudiemu t-talbiet tagħna u nitolbuh iqaddisna u jġeddidna fih. Għall-Papa, l-Isqfijiet u s-Saċerdoti, partikolarment nitolbu wkoll għas-seminarista li sejjer jiġi ordnat djaknu nhar il-ġimgħa li ġejja biex jaħdmu u jkomplu jaqdu il-Knisja tal-Mulej Ġesu. Nitolbu.
għal popli kollha u mexxejja tagħhom sabiex ifittxu dejjem il-verità u jaħdmu għal paċi u sliem fost il-popli kollha nitolbu. Għalina il-koll miġbura li aħna mżejna bl-isem ta' Kristjani biex il-ħajja tagħna tkun xhieda ta' dak li nemmnu u nwettqu. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk mulej biex tqaddes il-familji tagħna. Għamel li jkunu bennina li fija jimbtu u jikbru il-vokazzjonijiet għal qadej tal-Knisja tiegħek. Nitolbu. Npoġġu f'riġlejk mulej Ġesu bl-interċessjoni ta' Omna Marija, il-morda kollha tagħna, l-emigranti tagħna, dawk il-persuni li ta' kuljum jieħdu ħsieb il-ħutna bi bżonnijiet speċjali. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, isma' nitolbuk it-talba tagħna. Għatina li nkunu dejjem fidili lejk, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Qaddes bil-barka tiegħek mulej id-doni li aħna qegħdin nofrulek u birek lilna wkoll biex bil-grazzja tiegħek nitkebsu b'dak in-nar ta' imħabba li ħeġġeġ lil Sar Barnaba u għenu jwassal id-dawl tal-Evanġelju lil-pagani bi Kristu siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu sidna. Għax inti ried li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmin ix-xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli qima kbira infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal:
ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tijek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna namlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U mitċo kontanna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jenata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kol ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna namlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Irċivejna mulej ir-ran tal-ħajja ta' dejjem. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex il-qudiem naraw bid-dijer il-misteru li illum fit-tifkira tal-Apostlu San Barnaba qegħdin niċċelebraw taħt dawn ix-xbijat sagramentali bi Kristu Siedna. Ndu flimkien tliet Ava Marijiet l-Omna Marija kejjew nofruhom għal morda u l-immigranti tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.